Ħafna kienu dawk li rrimarkaw li lejliet il-miliet kien hemm preżenza kbira ta' pulizija fit-toroq Maltin sa minn kmieni tul il-lejl. L-Ispettur Sergio Pisani mit-taqsima ta' traffiku qasam magħna r-riżultat tal-mijiet ta' breathalyzer tests illi saru fuq is-sewwieqa f'diversi bnadi madwar Malta. Nista' nikkonferma li saru n-numru ta' breathalyzer tests fejn 7 persuni instabu fuq il-livell tal-alkohol. Huwa 35 mg per 100 ml of breath. Peress li l-alkohol ma jħallix l-istess effett fuq kulħadd imma jiddependi fuq il-metabolizmu tal-persuna, l-ispettur ma kienx f'pożizzjoni li jgħid kemm il-tazza ta' xorb alkoholiku huwa ekwivalenti dan il-limitu. L-Ispettur Pisani stqar magħna li l-preżenza tal-Pulizija u l-kampanja qalila li saret fl-aħħar xhur kienet ta' suċċess. Fil-fatt b'sodisfazzjoni nħabbru li l-kampanja tagħna kienet suċċess fejn li ma kienx inċidenti fejn kienu feruti nies jew intilfu xi ħajjiet. L-Ispettur wissa li l-istess ammont ta' pulizija ta' traffiku jekk mhux iktar se jkunu preżenti fit-toroq fl-għejliet l-ewwel tas-sena. Kif konna f'daw il-ġranet barra fit-triq man-nies hekk se nkunu fil-New Year's Eve kif qegħdin f'daw il-ġranet jiġifieri nerġgħu nkomplu ntambru tixorbux u ssuqu se nkunu qegħdin fit-triq kien hemm min f'daw il-ġranet qalilna ġant qajt ma ġiex road checks oħra. Kif qed nintaqa' mat-tielet waħda hekk se jerġa' jiġri fi żmien tal-ewwel tas-sena. Il-multi li jeħel sewwieq jekk jinqabad isuq wara li jkun xorob mhumiex żgħar. Sewwieq li jinqabad jagħmel dan għall-ewwel darba jeħel multa ta' 1200 euro u jew sa 3 xhur ħabs u sospensjoni tal-liċenzja għal min tal-inqas 6 xhur. Filwaqt li sewwieq li jinqabad għal iktar minn darba u allura jkun reċidiv jeħel multa ta' 2349 euro u jew sentenza ta' ħabs sa massimu ta' 6 xhur u mhux inqas minn sena sospensjoni tal-liċenzja tas-sewqan. Persuna għandha dritt li tirrifjuta li tieħu l-breathalyzer test, madankollu dan jitqies bħala ammissjoni taħtija li m'intix f'pożizzjoni li ssuq.